Pavi, il-Pama, il-Pavi Pama Express Fawdex, jew f'wieħed mill-ħwienet tal-Pama Shopping Village. ċemplilna fuq 2123-8039 jew ibbukja online fuq bsl.com.mt. Il-brochure tista' tinġabar mill-Ferrat tal-Britannia Tours jew mill-Malta Post. Britannia Tours, il-vjaġġ tiegħek jibda hawn. Kundizzjonijiet japplikaw. Ara Mary, mela kien taf tisbuħ il-bejt? Mela xi kbar minnek sibni ma nafx nagħmlu. Mhux xaj dak li kelli bżonn minn għandi Resin and Membrane Center. Hu ħsieb il-bejt tiegħek? The Resin and Membrane Center. Is-sigurtà tiegħek hija l-prijorità tagħna. Ipproteġi l-familja tiegħek. Investi f'bib tas-sigurtà. Demco Limited, San Juan. The 90s event of the year is back, greater than ever. Summerlust 90s edition, Saturday the 23rd of May at Arsha Grounds, featuring La Bouche, Culture Beat, DJ Prezioso and Ryan Spiteri. Closing dance classic set by DJ Ruby and Tanisha. Entrance is by donation. VIP tickets available from showshappening.com. Lesti għal ikla mimlija drama, daħ u kompetizzjoni. Sinaqra bit-tmu fl-ikel. Għawajja ta' biex ħagġem. Min se jsajjar? Min ser jerbaħ dawk l-€1000? Ma għafx kif nizlet, ma nizlet. Xi drama nqalat. Budda wiċċu ta' ikra. Come Dine with Me Malta. Mamma mia. Il-lejla fid-9:15 fil-għaxija fuq TVN. Malti u Olandiż li kisbu fama internazzjonali. Għajna Amsterdam in 92, l-ewwel step konna bdilna il-bedroom tiegħu ġo studio żgħar u minn hemmhekk beda kollox. Niftakar waħda mill-ewwel shows barra kienet l-Italja, kien xi ħaġa li qatt ma stennejna li ħadd jiġri. Fil-bidu tfittex iktar approval, l-lum il-ġurnata nagħmlu iktar affarijiet għax irridu nagħmluhom. Li ħajjejt ħadd ieħor mhux ħanagħti każ daqshekk. Qed tħossok inġustament trattat minn xi bank, minn xi kumpanija tal-investimenti jew tal-assigurazzjoni, taf li hawn entità li tista' tgħinek l-Uffiċċju tal-Arbitru għas-Servizzi Finanzjarji jisma' lill-menti tiegħek u jieħu deċiżjoni imparzjali. Dan u aktar fil-programm li jmiss Finanzi Plus. Illum għandi program kemm xejn differenti minn tas-soltu. Fil-Form 1 tiegħi kelli din l-aspirazzjoni li nsejra li ma ta' snin bikrin. Jibqa li se taħseb fit-tifel. Ibda timbna. Skonna minnu konna ti kasu. 85% tal-moħħ, l-arkitettura tal-moħħ timbena f'dawn is-snin bikrin. We are boring them. Et jiddejqu. Nis fil-kindergarten dawn l-adulti l-impatt li se jħallu. Is-70 edizzjoni tal-Eurovision Song Contest live fuq TVM minn Vienna l-Awstrija. Nagħtu s-support lil-Leiden li ser jirrappreżenta l-Malta bil-kanzunetta Bella. Eurovision Song Contest 2026 fit-12, 14 u 16 ta' Mejju live fuq TVM. Awguri Aiden. Awguri Malta. Il-Eurovision Song Contest miġjub lilek minn Moroccan Oil. Signori, nsemmilkom, jiena Glenn u l-kollega tiegħi Paula Kawkis ta' drajtuna t-tielet ġimgħa tal-kampanja elettorali, il-programm Elezzjoni 2026.
Kollox sew Glenn. Mhux ħażin inti orajt Pola. Orajt ir-rankati għal-ġimgħa oħra. Mela jekk Alla jrid qegħdin fit-tielet ġimgħa, dalwaqt ngħidu li qegħdin nofs triq għall-elezzjoni ta' 2026 fit-30 ta' Mejju illi ġej, intant naraw dak li ġabar Xavier Balzan fl-aħħar 24 sija dak li ġara fl-ispettru tal-politika fil-pajjiż. Xavier. Grazzi Glenn u Pola. Ovvjament kellna ritratti mill-ajru u rajna l-mass meetings fil-weekend. U rajna ovvjament li ċertament l-entużjażmu qiegħed hemm u jidher li qed jikber. Robert Abela l-bieraħ kien il-Kottonera u hemmhekk ovvjament indirizza folla li ferja f'lokalità li hija magħrufa li hija Fortizza Laburista. Imma ovvjament jinġabru nies minn Malta u Għawdex kollu. Tkellem dwar il-fatt li l-Partit Laburista u għal-partit tal-kredibilità, il-partit li jista' juri li mhux biss iwiegħed iżda iwetta. U ovvjament botti fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista. Min-naħa l-oħra, Alex Borch kien is-siġġiewi li tradizzjonalment fuq medda ta' snin kienet ukoll Fortizza Nazzjonalista u ovvjament kien hemm ġabra ta' nies mhux ħażin u kif ukoll nies mis-siġġiewi stess imma minn kull imkien. U hemmhekk tkellem u wkoll tefa' botti fil-konfront issa ta' Robert Abela u fej iddeskrivih bħala persuna li qed jattakka u qed ikun negattiv. Ovvjament, issa qed naraw li l-avversarji politiċi qed jippruvaw jappellaw għal folla qudiemhom u mhux hekk biss qed jippruvaw jitfgħu ovvjament botti lil xulxin. Fil-waqt li ifakru fil-proposti tagħhom. Omna dal-għodu u dal-għodu it-tradizzjoni hija li nisimgħu il-proposti. Ma ninsewx li dil-ġimma nkunu qed nistennew il-manifesti u l-programm elettorali tal-partiti u hemmhekk ħankunu qed naraw kollox ikkonsolidat, forma ta' mhux ktejjeb, forma ta' anka viżwali koloriti u ċari u punġenti ħanejdu hekk jitkellmu dwar dak kollu li jipproponu l-partiti. Imma Robert Abela foka fuq is-saħħa. Tkellem dwar il-kanser. Il-kanser, il-fatt li l-Gvern Laburista mhux biss jipprovdi mediċina għal pazjenti tal-kanser, imma se jassigura li jkun hemm iktar mediċini għal dawk kollha li ovvjament jużaw is-servizzi tal-onkoloġija. Semma wkoll l-investiment fil-oqsma tas-saħħa f'Mater Dei, San Vincenz de Paul u kif ukoll elementi marbutin mal-screening, mal-IVF u kif ukoll is-saħħa mentali. Min-naħa l-oħra, Alex Borch iffoka fuq qasam ukoll importanti, il-pensjonanti u l-anzjani, u ħareġ b'numru ta' proposti li jivvarjaw minn ovvjament pensjonijiet kif se jiżdiedu fuq dawk l-anzjani li jibqgħu id-dar, ovvjament qotjiet skont kemm ikollok età, 70, 75, 80 fuq 80, u kif ukoll għajnuniet interessanti, għajnuniet lill-anzjani li ikunu qed jgħinu bħala nanniet. It-tfal, ovvjament, ikollhom il-ġenitur tat-tfal ikunu qed jaħdmu u bħalma nafu Malta n-nanniet ħafna drabi ikunu l-appoġġ għat-tfal. Ovvjament, biex tkunu tafu aktar, isemmaw id-diskussjoni ta' wara u kif ukoll fuq il-websites online dejjem hemm rapportaġġ sħiħ dak kollu qed jiġri. Illum hija l-ġurnata tan-nominazzjonijiet u fis-seba' jalqu n-nominazzjonijiet. U apparti ovvjament xi wuċuħ ġodda, kellna ovvjament iż-żewġ mexxejja politiċi li ovvjament innominaw lilhom infushom permezz ovvjament ta' nies li ikunu qed jikbu ukoll hemm proċedura, ikollok bżonn ovvjament numru ta' firmatarji u rajna Robert Abela li nafu li ħaj kontesta issa fuq it-tieni u 5 distrett, l-istess distretti li kien ikkandida lilu nnifsu fl-2022. Dakinhar Robert Abela kien kiseb madwar 11,600 vot fit-tieni distrett u fil-5 distrett kważi 10,000 vot. Alex Borch ukoll tefa' nomina tiegħu u nomina tiegħu fit-12 u 13 distrett. 13 distrett ovvjament bħalma nafu Għawdex. Dakinhar, meta nitkellmu dakinhar fl-2022 kien kandidat f'Għawdex u hemmhekk kien ġab madwar 6,000 vot.
tista' tgħid l-iktar persuna li kważi ġab voti wara Bernard Gregg f'dik l-elezzjoni. Ovvjament, kien hemm nies oħra, imma l-iktar persuna li sissa għax bħalma tilkom fis-seba' ovvjament ikun hemm l-eluq tan-nominazzjonijiet, imma l-iktar persuna li tispikka bħala nomina ħarġet l-isem ta' Konrad Borg-Manche li kien sindku laburista fil-Gżira u da iddikjara li se joħroġ fis-sem il-Partit Nazzjonalista u se joħroġ fi żewġ distretti. Konrad Borg-Manche ovvjament kien persuna wkoll li kien marbut mal-protesta fuq l-iżvilupp ta' Manuel Island u fuq il-ġlida ta' Manuel Island. Kien hemm ovvjament l-isqarijiet tal-partiti politiċi dak li ngħidulhom iż-żgħar. ADPD, l-Alternattiva Demokratika Partit Demokratiku, tkellmu fuq il-modell ekonomiku u ikkritikaw iż-żewġ partiti ewlenin, Partit Laburista u Partit Nazzjonista. Skont huma il-modell ekonomiku huwa mibni fuq it-tniġġis, l-ispekulazzjoni u ovvjament il-miljuni kbar ta' benefiċċji lis-sinjuri. Il-momentu minnaħala tagħhom tkellmu dwar bżonn ta' riforma kostituzzjonali li tasal għal riforma parlamentari fej il-poteri ma jkunux kollha fidejn il-Prim Ministru, iżda jkunu wkoll fidejn il-Parlament. Wieħed irid jara kemm dawn l-argumenti li ħafna minnhom ikunu interessanti u validi jaslu għand l-elettorat u jeċitaw wkoll l-elettorat biex jappoġġjaw dawn il-partit iż-żgħar. Riflessjoni qabel ma jidilkom se jsir il-lejla fejn se jsir il-Marcellis. L-elezzjoni ta' dis-sena ovvjament tmur lura u tfakkarna li 60 sena ilu kien hemm l-ewwel elezzjoni wara l-indipendenza ta' Malta. U minn dak in-nhar law, 60 sena law, il-Parlament Malti kien dejjem dominat minn żewġ partiti, il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonista. Minn dak in-nhar law, minn 1966 law, qatt ma kien hemm tielet partit. Jista' jkun jinbidlu affarijiet, ma nafux. Wieħed irid jara. Il-lejla Masselli ħalaxa, Partit Laburista, Masselli il-Belt, Partit Nazzjonalista, ovvjament hemmhekk inkomplu nisimgħu il-battibekki, il-battuti u kif ukoll xi kliem biex iferħu l-udjenza rispettiva ta' żewġ partiti. Lura lejn Glenn u Pola. Grazzi li l-Xavier ta' dik ir-reżumé u sabiex niddibattu dwar il-proposti partikolari għal self-employed u għal negozji żaru medji il-lejla magħna għandna lil Silvio Xkembri fisem il-Partit Laburista kandidat fuq is-6 u 7 distrett, inselmulek Silvio. Adrian Delija fisem il-Partit Nazzjonalista kandidat fuq is-7 u 8 distrett, Drajnika u Adrian. Is-sera tajba lilkom? Ħabeb tiegħi Silvio l-daw kollha li tiseguna. Mela, sinjuri, issa li il-proposti inna ġimatejn li qed joħorġu ftit miż-żewġ partiti nistgħu nibdew nikkonsolidaw biex naraw l-istampa kompluta ta' il-cohorts differenti tal-Maltin li mproposti jolqtuhom direttament apparti mbagħad ikun hemm il-proposti li jolqtu lil kulħadd. U għalhekk illum xtaqna niffokaw fuq il-persuni self-employed għaliex kull darba li jkun hemm miżuri għal ħaddiema naraw kummenti ta' min jaħdem għal rasu li jgħidulkom aħna dejjem jinsewna x'dejjem jiffokaw fuq il-ħaddiema. U għalhekk qegħdin nagħtu din l-importanza partikolari. Iż-żewġ partiti tagħkom issa nassumi li ħarġu l-proposti kollha jew kważi kollha li jolqtu is-self-employed, għalhekk fil-ħin li ġej ħantikom iċ-ċans ngħidilhom l-istess mistoqsija x'proposti għandu l-partit rispettiv tagħkom għal din il-cohort tal-popolazzjoni. Silvio, nibda bik. Naħseb jiena l-iktar ħaġa importanti żgur għal kull negozju mhux is-self-employed hija serħan il-moħħ tal-ekonomija. L-ekonomija tibqa' trendi għaliex fl-aħħar mill-aħħar dak huwa l-introjtu tan-negozji tagħna. U allura l-għażla li għandu quddiem il-poplu Malti hija waħda ċara bejn għażla ta' ekonomija stabbli ta' fejn titwassal, it stood the test of time, staret ekonomija li qalet ħafna daqqiet imma baqgħet waħda b'saħħitha għaliex fit-tmexxija ekonomika u finanzjarja ta' dal-pajjiż jafu li hemm nies li jafu jieħdu d-deċiżjoni tihom il-qudiem. Primarjament fejn jitlu sitwazzjonijiet tal-ispejjeż, jekkux il-kontijiet tad-dawlu l-ilma, jekkux l-istabilità ekonomika b'mod ġenerali. Però issa rridu naraw li mmorru wkoll il-pass li jmiss. U għalhekk meta nitkellmu aħna fuq ekonomija li trendi, primarjament irridu nħarsu wkoll lejn is-self-employed u n-negozji żaru medji li jammontaw ammont sostanzjali. U kien għalhekk li bħala Partit Laburista ressaqna l-qudiem diversi proposti. Fosthom waħda minnhom SME Boost li llum għandna sitwazzjoni li negozji żaru self-employed propjament, self-employed iħallsu
ir-rata ta' NI ta' 15% meta kumparat ma' ħaddiem impjegat ta' rata ta' 10%. Hemmhekk qegħdin ngħidu li il-negozju self-employed jibqa' iħallas 15% ħalli ma timpattalux il-pensjoni tiegħu. Imma mbagħad aħna nirrifonduh id-differenza ta' 5% ħalli nneħħu dik id-differenza bejn persuna impjegat għal self-employed. Għandek ukoll il-miżura Kickstart. Kickstart li indirizzata hawnhekk primarjament għal dawk is-self-employed żgħażagħ li jridu jibdew negozju li allura qed ngħidulhom l-ewwel 3 snin inti fuq 30,000 euro ma tħallas l-ebda taxxa fuqha. Il-part-time self-employed qed ngħidu li allura il-limitu ta' dħul intaxxat bir-rata ta' 10% ħajkun qed jiżdied minn 12,000 euro għal 20,000 euro fis-sena. Għandek is-sistema tal-corporate tax. Ikellmuna ħafna negozji żgħar u medju self-employed li jgħidulna smaħna bħala negozju żgħir ħafna mill-flus li indaħlu ħafna drabi nerġgħu ninvestuh lura fin-negozju tagħna biex inkomplu nkabruh. U aħna dak li rridu. Għalhekk ħan introduċu sistema kunċett ġdid ukoll li inti l-corporate tax. Aħna ngħidula corporate tax fil-verità mhux corporate tax, imma biex niftehmu ejja nsejħula corporate tax. Taxxa fuq kumpaniji. Taxxa fuq il-kumpaniji. M'għandniex Malta corporate tax. Malta m'għandniex il-kelma teknika mhijiex hekk, imma biex niftehmu biex ma nqogħdux ninħlew f'teknikalità ngħidula corporate tax. Minn 35% inniżluha 25% fuq l-ewwel miljun turnover għax irridu l-kumpaniji jibqgħu jinvestu u jibqgħu jikbru. Però daħħalna aktar skemi. Fosthom miżura u din hija importanti ħafna b'saħħitha ta' 60% għaliex aħna se rridu mmorru fuq il-fażi li jmiss. Ġifieri aħna llum għandna ekonomija b'saħħitha. Qatt ma kien hawn daqshekk tkabbir ekonomiku fl-istorja tal-pajjiż, qatt ma kien hawn daqshekk negozji fl-istorja tal-pajjiż u qatt ma kien hawn negozji li jagħmlu daqshekk liħ fl-istorja tal-pajjiż. Imma hemm sfidi u sfidi huma internazzjonali mhux biss lokali. Illum il-ġurnata negozju żgħir mhux qed jagħmel kompetizzjoni ma taħdih biss. Illum fid-dinja globalizzata in-negozji tikkompetu b'mod internazzjonali. Mela allura rridu ntuhom l-għodda biex siru aktar kompetittivi. Għalhekk inizjattiva ġdida fejn qed ngħidu lin-negozji żgħar u medju self-employed. Jekk inti tinvesti f'automation, f'makkinarju, f'affarijiet li huma aktar energy saving, f'digitalizzazzjoni, il-gvern jiffinanzjak 60% ta' dak l-investiment kollu li inti qed tagħmel. Għaliex aħna rridu li n-negozji żgħar u medji tagħna jkunu iktar produttivi. U dak huwa il-mod kif aħna naraw li n-negozji żgħar u medji wkoll jimxu l-qudiem. Apparti minn hekk li inti jekk qed titkellem fuq self-employed u nagħlaq fuq dan għandek il-livell ta' tassazzjoni. Ġifieri aħna diġà wedna li ħannaqsu l-income tax b'X amount fil-verità naqqasnihom għal darbtejn bid-doppju ta' dak li wedna. U ovvjament self-employed meta inti qed jieħu ir-revenue tiegħu qed jieħu wkoll il-benefiċċju ta' tnaqqis fil-income tax tiegħu. Adrian. Grazzi. Il-proposti ovvjament grazzi. L-ewwel nawgura l-ħabib tiegħi Silvio Xkembri. Kemm għandek kbir inti, dak lajt kieku n-nies jafu kemm waqt il-qadi tad-dmir parlamentari tagħna nkunu qed niddiskutu, nkunu qed nitkellmu, nkunu qed niskambjaw l-idejat, nkunu qed naħdmu għal ġid. U għandna rispett kbir lejn xulxin. Ġifieri, onestament, u naħseb din l-elezzjoni għal-naqas minn dak li qed nara s'issa, għandna waħda mill-iktar elezzjonijiet propożittivi minn naħa taż-żewġ partiti. S'issa ma smajtx xi agrow jew animozita żejda għax naqra entużjażmu huwa sabiħ u jekk ħannimxu f'dik id-direzzjoni ta' kif nagħmlu l-politika lil minn jirbħux partit jew ieħor, ikunu verament qed jirbħu il-Maltin u l-Awċin. Kont qed ngħid il-ħabib tiegħi Silvio qabel ma dħalt jiena f'din l-elezzjoni għandi 4 tfal li ħajvvotaw. Kollha dom ta' żgħira. Ħajbetikaw mela anta żgħażagħ mela. Teknikament li ma jistgħux jivvotaw li għax mhux fuq id-distrett tiegħi, fuq is-sitt distrett. Però tinduna kemm iż-żgħażagħ għandhom moħħ li jisma' biss il-pożittiv. Ma jaqgħodux jgħidulek isma' għax dak u għax ieħor jgħidu isma' imma u jiżnu. U għalkemm hawn min qed jikkritika l-żewġ partiti illi qed noħorġu b'ħafna proposti. U qed ngħid ta' tnejn. Fir-realtà hija xi ħaġa tajba li noħorġu b'ħafna proposti. U mbagħad il-votant li huwa ħafna iktar intelligenti minn kemm hemm ftit jaħsbu li mhumiex joqogħdu qisu jara. Issa. Self-employed, minnu x'inhu? Inti fil-bidu għadd għax dejjem jgħidu daw isma' lil ħaddiema biss u għandhom raġun.
Minar ma noqgħod nipponta swaba għal snin jisom gvernijiet wieħed wara l-ieħor, they took them a little bit for granted, mhux hekk? Inġifieri, nippretendu illi dawn huma il-mutur ekonomiku ta' pajjiżna. Imma mbagħad forsi ma jingħatawx inċentivi biżejjed biex jibqgħu ikunu il-mutur ekonomiku ta' pajjiżna, self-employed illi ma jibbenefikawx minn lif, minn mistrieħ, minn dak illi ħadd ieħor ikollu bħala minima illi normalment jingħataw il-ħaddiema għax tiegħu f'tiegħu. Għax ma ħarġ kemm smajna qatt ma ħadd ġurnata lif, qatt ma kont ġurnata sikk. U allura l-bieraħ il-kap tal-Partit Nazzjonalista waqt l-attività li kellna ġewwa s-Siġiewi incidentalment ħabbar ukoll skemi inċentivi f'dak is-sens, imma ħan ikkonċentra fuq il-parti tat-tassazzjoni li hija l-parti fejn tħaddit jiena, għax inti fil-bidu għat probabbilment ħriġtu sissa il-proposti kollha, jista' jkun hemm xi proposti li ma jkunux taħt il-parti tal-ekonomija u tal-finanzi imma jitlu minħabba illi jaqgħu taħt xi settur ieħor partikolari. U allura ir-rata ta' 35% illi kienet jirreferi għaliha Silvio, aħna qed ngħidu hemm dawk li huma l-micro enterprises, dawk li huma l-SMEs micro enterprises 10 ħaddiema taħt il-10 miljun turnover, mhux ilih turnover. L-oħrajn l-SMEs 50 ħaddiem massimu u 10 million in turnover. Di ir-rata ta' 35% għal tal-ewwel the micro enterprises ħatinżel għal 15%. Qed nipproponu li ħatinżel għal 15%. Tal-SMEs qed nipproponu li tinżel għal 25%. Lilin mill-fatt li inti qed tindirizza lil dawn is-self-employed direttament, allura hemmhekk inti qed tikkrea struttura fejn ħajkun hemm ħafna iktar ġid fis-soċjetà għax ikun hemm reinvestiment, għax ikun hemm tkabbir, għax ikun hemm kuraġġ u twemmin fis-sistema ekonomika illi allura huma stess jibqgħu iħadmu. Waħda mill-affarijiet li ġieli jkolli fid-debates mal-Ministru tal-Finanzi illi jieħu ħafna perspettiva iktar ta' tqassim fid-diskors tiegħu. Jiena naf li fil-ħidma tiegħu Silvio huwa iktar iffukat fuq il-kreazzjoni tal-idejat illi jattira investiment barra minn pajjiżna. U jien matul kemm dawn l-aħħar 7 xhur li kont qed nagħmel xogħli bħala x-xedew tal-finanzi, imma x-xogħol tiegħi normali għall-aħħar 35 sena kien propju hekk, illi fost l-oħrajn nattiraw negozju lejn Malta. U iktar ma tagħmel dawn it-tip ta' inizjattivi għal kumpaniji, per eżempju, iktar għandek ċans li inti tattira mhux ħaddiema bżieda ma' dawk li għandna wisq f'pajjiżna bħala popolazzjoni, imma tattira l-kapital. Tattira investiment ġdid lejn pajjiżna mingħajr ma tkun qed tikkalpesta u żżid mal-probabbli li ġib magħha popolazzjoni ikbar. Jekk jiena nara waħda mill-proposti oħrajn li hija tal-VAT illi naħseb li hija fundamentali, illi il-limitu, il-capping ta' 35,000 illi inti ma tħallas ma jaffettwakx tiġi tax exempt il-kelma teknika, qed nipproponu titla sa 70 li pratikament taffettwa eluf ta' self-employed u self-employed iż-żar illi jkunu qed jaħdmu jew minn ġal maħżen żgħir jew minn ġal garaxx jew minn ġa xi unit industrijali illi allura lilin anka mill-kost ta' dak illi ju mhux qed iżomm il-vet u allura anka the leveling of pricing ikun iktar kompetittiv, hemm ukoll il-vantaġġ tan-nuqqas ta' burokrazija. Hawn min biex ikollu il-ħaq mal-burokrazija taħallas ammont sostanzjali ta' flejjes fis-sena. Din biss għall-inqas minn dak illi kelli bħala feedback jien hija miżura illi qed tolqot ħafna nies u qed tolqothom tajjeb. Adrian, in-narrattiva tal-PNI li l-pajjiż huwa fallut u midjun. Le, taqgħod ma żgħid il-kelma fallut, midjun iwa, fallut le. Inti forsi le. Le, ħanajdlek il-kelma fallut. Da kollu kif ħatkun iffinanzjat? Jiena naqra ftit forsi ħobb nkun tekniku mħabba x-xogħol tiegħi. Fallut tfisser meta inti tot dak li għandek bħala liability, dak li għandek bħala asset u allura jkollok iktar liabilities mill-asset. Il-pajjiż mhux fallut. Statement ċar, naħseb. ċar, tunt. Mobbi bid-dejn iva, u dak id-dejn għandu kost. U għawek qed invarja jiena. Fejn il-kost? Fejn il-kost? Sfond dak li tajtu tafxirt ngħidlek. Mhix problema. Id-dejn li hemm qed jiswina €1,000,000 kuljum f'imax. That's a cost. Mela kieku jien minni qed inħallas €1,000,000 f'imax. Inkun nistgħu nagħmlu iktar inizjattivi, iktar opportunitajiet
b'dawk il-flejjes li konna available bħala gvern. Issa, jekk inti qed tgħidli kif qed tikkostja, that's a different issue għax inti it-tkattir ekonomiku tal-pajjiż huwa hemm, huwa iddokumentat. U jekk aħna jirnexxilna minflok nimportaw iktar nies, in-nies li għandna diġà in self-employment, in employment, companies create more. Ara jiena ċert illi b'din il-miżura biss tal-VAT hemmhekk ħanaraw tkabbir ekonomiku immedjat fl-ewwel sena, fl-ewwel sentejn. U dan jiġri mhux miraklu għax hija l-istorja tal-pajjiżi illi minflok miżuri ta' austerità, minflok jintaxxaw iktar jintaxxaw. Dan miżuri Adrian, id-deficit ħanibqgħu fil-mira bħala pajjiż aħna. Iva, very simple, because aħna krejajna oqsma ġodda ta' kreazzjoni ta' ġid. U qabel maħriġna bil-miżuri li qed nagħmlu which cost to do them, rajna kif, spjegajna kif, preżentajna kif ħanikreaw in-niċeġ ekonomiċi that they're going to fuel, growth, fuel. Mhux malajr, titiżmien biex iħallu l-frott le. Għal kull ħaġa oħra fid-dinja. Tajjeb aħna spjegajna illi dak kollu li nkunu qed ngħidu għall-inqas affini ta' Dekasteru Finanzi u allura jiġbor pratikament kollox ġo fih. We're talking about a 5-year plan. Tfisser li dawn mill-ewwel jiġu imnedija, imma il-costing minn barra li kun qed isir għal sena partikolari, id-dħul li kun qed jiġi ġenerat huwa fuq medda ta' 5 snin. Pereżempju l-bieraħ kien hemm illi meta qed nitkellmu fuq AI, fuq new space, fuq digitalization, etc., għandek investiment li jsir illi jibda jikkrea fil-bidu 20 miljun fis-sena, but eventually over a number of years that will blow up to 100 million a year. Just biex nagħti eżempju. Silvio, għandur fuq u anka ribatti jekk tħoss il-bżonn. Ma kienx, inti għamilt lista ta' proposti. Ma kienx ikun iktar faċli kieku bħal-Partit Nazzjonalista jgħid Adrian Delija il-miżura tal-vet naqset il-burokrazija u ħadd naqqas l-ispejjeż u żied l-investiment. Ma kienx ikun iktar faċli kieku flok dal-proposti kollha sarraftu fuq waħda kif ippropona l-Partit Nazzjonalista. Ara l-kollega naf li huwa oratur tajjeb ħafna. U fl-irwol tiegħu ta' issa ħajkollu jfaħħarna ħarira sew għax faħħartu fil-biċċa. Il-kussur xim imma ħajtijina kienu mos ġejja dal-waqt fl-irwol tiegħu ta' avukat. Huwa fl-irwol tiegħu li ovvjament jara kif jiġġustifika argument. Semma l-kollega li isma' llum għandna problema tal-maintenance tad-dejn għaliex inħallsu miljun kuljum kieku maġa kemm konna nistgħu nagħmlu aktar affarijiet. L-istess argument, fl-2012 ma konniex inħallsu miljun kuljum, imma saqsin nisem barra, jekk fl-2012 u llum il-ġurnata il-pajjiż qed jagħmel ħafna iktar f'kull settur mill-issa għal dak iż-żmien. U l-istess fuq l-ekonomija. U hawnhekk tidħol daqsxejn kredenzjali wkoll ta' tmexxija ekonomika. Jekk insemmu niċċeġ ekonomiċi ġodda u inti rajtlu sew kif spjegajt, inti niċċa ekonomika ġdida ma titkellimx tgħid ħatamilha llum u taqta' l-frott tagħha llum, nieħdu l-gaming li llum jirrappreżenta 11% tal-ekonomija. Kien bidih il-Partit Nazzjonalista. L-ewwel 5 snin tal-industrija tal-gaming ma kienx kontribut għall-ekonomija Maltija. Kienu jgħaddu 10-15 sena meta bdiet tikberlek u f'kull industrija ekonomika ġdida li l-Partit Nazzjonalista jiġi l-ewwel net jiena li 5 snin naqla fuq l-ekonomija kemm ħażina, kemm midjuna mibnija fuq ir-ramel, eċetera, naħseb illum l-iktar ċertifikat tal-ekonomija tina il-Partit Nazzjonalista stess għax Alla jbierek il-wedit li qed jagħmel kollha wedit jiswew il-miljuni u ovvjament daw jiġu finanzjati mill-attività ekonomika. Jiġifieri kien hawn ċertifikat fuq l-ekonomija ta' pajjiżna qed tihulna l-Partit Nazzjonalista stess. Però li minn dak kollu, meta inti tiġi biex tara kif ħadd iffinanzja l-attività u l-miżuri li tissemmi aħna ma jinteressanix mill-politika tal-irkant. Aħna dejjem konna serji fil-politika tagħna ekonomika li nwedu dak li nistgħu nwedu u dak li nafu li huwa effettiv. Dak li nafu li jista' jwassal riżultati. Jiena fuq it-tmexxija ekonomika li jiena responsabbli minnha għandi dawn l-aħħar 6 snin il-poplu jista' jġudika kif jiena mxejt f'kull sfida u opportunità li kelli qudiemi. U l-miżuri kollha li ħadna biex naraw li jkunu targeted f'kull settur. Imma l-ekonomija mhux xi ħaġa statika, l-ekonomija dinamika li tittiqpa inti taġġorna matul iż-żminijiet. Jekk fl-2012 kellna problema tal-qatt,
dak iż-żmien kellna bżonn politika ta' espansjoni biex nikkreaw ħafna aktar l-attività ekonomika li tirrikjedi l-impjiegi. Illum m'għandniex problema ta' qatt, illum il-qatt rridnieh. Allura l-attività tixxifti għal iktar dak li jgħidulu valur miżjud. U kien għalhekk li wettaqna diversi miżuri riċentament jien l-aħħar budget ħabbart 100 miljun fejn tidħol l-intelligenza artifiċjali, digitalizzazzjoni, l-automation u l-attività li żid il-produttività. Jekk il-poplu jtina l-fiduċja, aħna tajna commitment li dak il-100 miljun jibqaw nagħtuh garanzija 100 miljun fis-sena l-5 snin li ġejjin. Għaliex? Għaliex nafu li issa il-ġlieda mbagħra hija biex ittejjeb inti l-kompetittività. U f'kull settur jekk hux self-employed, jekk hux SME, jekk hux negozji kbar u medji. Però tidħol imbagħad l-inkwiet tiegħi wkoll. Anke il-kollega semmew u din jiddispjaċini ngħid, ġifieri aħna sissa dejjem kellna qbil fuq il-politika fiskali ta' pajjiżna. Speċjalment fejn tidħol il-6-7 rebate tal-5% biex niftehmu tal-kumpanija barra. Issa jiena naf xi ġifieri biex inti ġib investiment dirett barrani fil-politika ġeopolitika li għandna llum, fl-instabilità ġeopolitika li għandna llum. Kull pajjiż mejjed biex jiġbed l-investiment dirett barrani, mela inti titmur bl-aqwa għodot li jkollok. U Malta għandna ħafna għodot. Fosthom nitkellmu l-Ingliż li membri saħ tal-Unjoni Ewropea li għandna politika ekonomika stabbli, għandna politika tal-enerġija stabbli, imma għandna wkoll il-livell ta' tassazzjoni. Il-Part Nazzjonali se jgħid li jrid ineħħi il-6-7s li minna niġbdu kumpaniji tal-FDIs li sfortunatament ma tantx inqabdet. Issa ma hekk hux vera jew le, ma jiena smajt il-kollega tiegħek Mark Kent nisamut fejn qal li t-tassazzjoni tiġi 15% fuq kulħadd u dan huwa periklu kbir għall-poplu. Ġifieri ċċarawha jekk hux vera jew le. Tirrikonoxxi li m'hemmx level playing field bil-kumpaniji barranin. Id-differenza il-level playing field. Għax qed norgamentawx kontra xi ħaġa li mhix minnha. So it's useless discussing it because it's not an issue. Mela jiddispjaċini qaqblu bejnietkom. Jekk qed mela orrejt, mela jekk qed li mhix hekk. Tajjeb, qed naqblu li mhux ħammorru differenti. Ħanispjega għax ma rridux kontra xi ħaġa li mhux minnha. Mela, il-qbil politiku dejjem kien u għadu mhux fuq il-policies fiskali, imma fuq il-financial services. U dik parti mill-financial services. Niġġieldu biex inżommu rati tassazzjoni. Konna nkunu flimkien. Għal kumpaniji barranin li jinvestu pajjiż. Qed nagħmlu. Ma rrid nkun preċiż. Mela le, mhux fuq għax pereżempju dak li semmejt jien tat-taxxa, dak m'hemmx għalfejn ikun hemm qbil. Mhux dik le. Mela, qed nitkellmu fuq 6-7 refunds, tfisser. Illi kumpanija meta tiġi tirreġistra f'Malta, mela ssir kumpanija Maltija. Ma tibqax kumpanija barranija kif jaħsbu n-nies, issir kumpanija Maltija by virtue of its registration. Ma minn il-profitti huwa barrani. Tħallas 35% bħal kulħadd. Is-6-7 refund jirċevija dak li huwa non-resident shareholder. Fejn aħna nitlu biex nattiraw investiment barrani u hemmhekk għandna portata kif qed jgħid il-Ministru importanti ħafna il-kalkulu tiegħi xi 470-480 million illi aħna jiġu kreati income dirett minn barra. Ok? Maċ. Ejwa, imma qed inkun konservattiv. Ħalli tkun ħażin. Le, ma ħaniġi miegħek. 1.5 billion. Tliet darbit iktar mill jien qed ngħid f'tassazzjoni. Tassazzjoni biss, corporate tax. Mela, għax għalhekk qed ma tieni ċans ħanispjega. Imma għalhekk qed biex noqgħdu għax attenti. Tieni ċans ħanispjega. L-ammont ta' nisimgħek ħanispjega. Il-Partit Nazzjonalista febda mill-proposti tiegħu u għabet nieħu responsabilità jien bħala kellim tal-finanzi. Mhux sa jmiss, mhux sa igerrex, mhux sa b'xi mod ibabas mas-sistema illi għandna li nattiraw l-attività ġewwa Malta affini ta' dak id-direct investment. Issa, ħawwi ġebal tiegħek ukoll whether it creates a this-level playing field. Nagħmel id-differenza bejn dawk li jġibu l-kapital, dawk li joperaw f'setturi li mhumiex fil-livelli restorant ma' restorant biex nagħtu eżempju, jew negozju ma' negozju imma qed nidħaltu pereżempju fuq il-gaming, qed nidħaltu pereżempju fuq l-assikurazzjoni, fuq diversi il-Ministru jaf x'inhuma is-setturi mela dawk li m'hemmx dik il-unlevel playing field, ċertament ħankunu jew nappoġġjaw il-gvern, jew nagħmluhom aħna u nippretendu l-appoġġ min-naħa tal-gvern Laburista. Ġifieri Silvio Gidef fuq li kwota li qal fuq ta' Market Samut. Jiena ma nużax dak id-diskors. Jiena ma nafx eżatt għal xi qed jirreferi imma żgur febda mill-proposti tal-Partit Nazzjonalista. M'hemm xi ħaġa li tledi illi mmissu il-5% ta' dawk li investu f'pajjiżna biex da
niskonvolġu il-direct foreign investment li qed jiġi pajjiż. Assolutament. Inti, jiena tnieħu pjaċir li qed tirreferi għal xi ħaġa oħra, ma nafx xejn nara. Purament għal dak qed nirreferi. Qed nieħu pjaċir li qed tikkonferma dak għax għallu qed taqbel mal-politika ekonomika tagħna wkoll. Però nazzjonalista li għamilha fis-snin 80 il-kollega komplejtu tibru fuqu li hu tajjeb huwa ta' ġid u ejja ma nipperikolawx. Il-kollega tiegħek ma qalx hekk. Il-kollega tiegħek ma qalx hekk. Tajjeb li bejnietkom għax hawnhekk qed nitkellmu fuq ma nafx fuq xi referi Silvio, ejja nitkellmu fuq dak li interessa n-nies. Issa dik narawha fatwalment. Jekk qed naqblu fuq din, ejja naraw kif nistgħu nagħmlu prodott aħjar, kif nistgħu niġbdu iktar nies, kif nistgħu nagħtu is-sikurezza, l-assikurazzjoni, il-komfort, in-nuqqas ta' dak li jbeżza l-barranin illi jiġu f'pajjiż. L-assikurazzjoni l-komfort jidħol. Li inti tagħti serħan il-moħħ li fejn tidħol tmexxija ekonomika u finanzjarja, kulħadd jaf x'inhu jgħid. Ma jistax ikollok oppożizzjoni li twiet il-qaddisin kollha jisfnu. Imbagħad fuq xi ħaġa bażika bħal din, għandkom jiena qed nieħu pjaċir nisma' lilek għax dik hija. Partikolarment għax xi tirreferi għax hekk għaliex il-kollega tiegħek. Mela ngħidlek li l-Prim Ministru l-ewwel qal li huwa kontra li nagħtu il-mediċina tal-kanċer b'xejn u mbagħad qal li huwa favur. Allura kemm lilu nnifsu. Ejja nkunu kostruttivi Silvio. U nibqgħu fuq dak li qed nitkellmu jien u inti fis-settur partikolari. Qed naqblu. Tajjeb, mela qed naqblu li l-kollegi bejniethom mhux qed jaqblu. Imma jien naqbel miegħek, jien naqbel miegħek. Fuq tat-taxxa. Naqbel miegħek għax dik il-politika tagħna. Issa, id-dħul tat-taxxa, il-kollega beda jgħid li huma 477 miljun, fil-verità huwa 1.47 billion biex inkunu eżatti, ma insomma, mhux l-ewwel darba li ħadu żballi bi 5 miljuni. Ma naħsibx naħseb qed jirreferi għal xi ħaġa differenti. Però ma importax. Għax qabel ġejta u ċekkjajt ġibti figuri eżatti biex ngħidli eżatti. Hemm 58.6% li huma international companies li jieħdu 6/7 minnhom tiġi 1.47 billion corporate tax direct, sewa, jekk ninkludu l-IPs mbagħad titla' ħafna aktar biljuni, ma dak affarijiet tekniku, ma dak biex ngħidlek li nafx x'qed ngħid fuq dan is-settur. Fejn tidħol li tmexxija ekonomika mbagħad li rridu naraw id-distak. Jien għad nisallum il-ġurnata ma smajtx mill-oppożizzjoni li fil-kritika fuq l-ekonomija it-targets tagħhom tal-ekonomija x'inhuma. Jiena bħala Ministru tal-Ekonomija qed ċaru tont. Taħt it-tmexxija ta' Gvern Laburista, fil-5 snin li ġejjin, it-target huwa li jkollna 4% tkabbir reali fl-ekonomija tagħna. Spjegajt mill-liema setturi kif u bliema skemi ħanattirawhom. Nitlu fid-dettall kemm trid fuqhom, imma dan ifisser li allura minn ekonomija ta' 25 biljun f'5 snin titla' l-ekonomija ta' 30 biljun. Jiena sissa mill-oppożizzjoni u l-poplu Malti kulħadd qed jistaqsi l-istess mistoqsija, imma daw qed iwedu daw il-wedit kollha. Sewa, l-introjtu l-attività ekonomika minn fejn tiġi. Għaliex inti għandek il-give and take. Inti tista' twiet kollox, imma kollox jiswa l-flus, kollox jiswa nfejri. L-attività ekonomika kif ħad ikkreja? Jiena f'daw l-aħħar snin ħdimt fuq li ħdimt biex nara kif inġib l-ikbar investimenti ġewwa pajjiżna biex inkompli nittrasforma l-ekonomija tagħna. Ħalli meta l-Ministru tal-Finanzi kull Ottubru jmur biex jippreżenta il-budget ikun hemm il-finanzjament b'saħħtu. Lill-poplu Malti wawċi, jekk kienu ma daw l-iskemi kollha kux self-employed, issemmix jekk hux miżuri soċjali fuq pensjonijiet, jekk hux fuq proġetti infrastrutturali, ikun hemm l-introjtu minn fejn daħal. Diġà qallek minn fejn. Minn New Space, AI, niċċex ekonomi ġodda li fil-frat tal-PN. Mela, intom ma ftaħtux niċċa jiena kemm trid insemmi niċċeċ, għandek id-digital nomads, għandek l-esports, għandek il-video game development, għandek il-settur tal-blockchain, għandek is-settur tal-fintech, kemm trid insemmi niċċeċ ekonomi ġodda. Però qed inħalli ħaġek nieħu pjaċir insemmihom, però hawnhekk il-kollega semma minn fejn ħajġibu dħul. Semma settur tal-ispazju tajjeb u għalla ħajkrej 20 miljun. Biex nifhmu x'qed ngħidu. L-ekonomija tagħna hija 25 biljun. Hija tajjeb li niżraw iż-żarrija, tajjeb. U sewwa nagħmlu kulħadd qed jaqbel fuq dik. Però jew ma nilludux ruħna li ħanippruvaw nitkellmu fuq settur issa ġdid u ħaniffinanzjaw ekonomija ta' 25 biljun. Mela, ħandur fuqek il-mistoqsija tiegħi. Il-miri tal-Partit Nazzjonalista x'inhuma? Silvio semma tiegħu bil-persentaġġi bil-biljuni b'kollox, il-Partit Nazzjonalista x'inhuma dak it-target figures tiegħu? U kif ħajasal għalihom? Mela, ħanaqsama fit-tlieta. Dak li huma fit-tlieta. Le, malaj.
Dawk illi huma il-figuri relatati mad-deficit. Inġifieri dak illi l-gvern qed jipproġetta, aħna maħniex qed ngħidu illi ħammorru lura minnhom. X'qed ngħidu b'differenza għal dak li rridu nagħmlu to achieve the deficit. Minflok nibqgħu nżidu l-popolazzjoni, ħalli nibqgħu nżidu l-GDP, ħalli d-dejn li għadu tila 12, 13, 14 billion in the next 3 years jidher aċċettabbli għax fil-formola tal-proporzjon jidħol, minflok nagħmlu hekk, ikun il-mutur ekonomiku in-niċeġ ġodda li qed nispjegaw. Mhux ma spjegajniex, kull ġimgħa qed noħorġu b'niċeġ ekonomiċi ġodda. Dawk ikunu, issa jekk inti titaqbad mal-20 miljun, semmejna niċeġ li jikkreaw 480 miljun. Dawk li relatati ma' Hertz Bank. Il-gvern ħareġ il-fuel il-petrol. Mhux se nattribwi għalilek b'rispett ta' xi qetaw. Però l-Prim Ministru jibqa' juża l-kliem petrol station. Meta qed nitkellmu fuq is-settur marittimu illi huwa l-iktar settur antik f'pajjiżna illi jmur lura 3000 sena minn żmien il-Feniċi. Illi Malta l-pożizzjoni tagħha dejjem kienet ideali biex tara tkattir fis-settur marittimu. Illi ninsultaw il dak li jaħdmu fis-settur marittimu, illi daw qed jaħdmu bejn art u baħar, jiena għandi membri tal-familja tiegħi illi jgħixu fuq il-baħar u għallena tagħhom. U illi ħallas tajjeb ħafna dak is-settur. Allora, verament qed ninsultaw in-nies. Però huwa wieħed mis-setturi li qed ngħidu illi ħankunu qegħdin inkabru. Kif il-partit il-Labor biss, l-ADPD kontrikum, momentum kontrikum, ambientalisti kontrikum. Ismani, il-fatt li jkun hemm ħafna kontra ma tfissirx li ma tkunx qed tagħmel it-tajjeb, m'hemmx fejn insemmu eżempji storiċi ta' min kien kontra dak illi l-Partit Nazzjonalista kien a flagship bearer u beżajna, il-Labor kien kontra nitlu fl-Unjoni Ewropea. Kieku dawn is-setturi kollha li qed isemmi il-ħabib tiegħi Silvio, kieku ebda wieħed minnhom qed nitkellmu dwarhom illum. Imma minna, imma ma bżajniex. Ħammur lura dak li tlaqni fil-bidu. Space dawn in-niċċ. Ħajamlu tajjeb għal dak tnaqqis kollu li qegħdin taraw. U għadna kull wieħed minnhom kemm ħajkrea. L-iktar ħaġa importanti però hi jekk jien pereżempju dawn il-miżuri li semmejt issa fil-bidu għax propju fuq hekk konna qed nitkellmu fil-tema tal-programm di tat-taxxa, jekk inti ħadd tinċentiva il-ħaddiema kollha tagħna, is-self-employed tagħna, l-kumpaniji tagħna li jibqgħu jikbru iktar, awtomatikament ħajżid il-ġid fil-pajjiż għax jekk jiena qollejt li r-rati, naqqast li it-taxxa qollejt li r-rati tal-benchmarks VAT u naqqast li it-taxxa ta' dak li qed inħallas, ħanikrea inqas. Iktar. Mela, jekk jiena kelli 40,000, 50,000, 60,000 SMI li qed jikkrew li tant, ħajkrew li ħafna iktar. Mela, Silvio, mhux tala inti, il-PN u l-kollegi jgħidulkom illi intom qed tikkupjaw il-proposti li qed jagħmlu. Dik għandi l-istoħra rridu programmi. Programmi ieħor joqsok tiġi għamil ħanamlu l-istifandata. Xi twieġeb għalija di, Silvio, illi il-PN qed jgħidlek inti u sħabek qed tikkupjaw il-proposti tal-Partit Nazzjonalista. Partit Nazzjonalista jgħid ħafna affarijiet. Żgur li fejn jidħol it-tmexxija ekonomika b'rispett lejn il-Partit Nazzjonalista mhux ħanieħdu lezzjonijiet minn għandhom. Naħseb jiena l-poplu Malti u għawċi u nies fin-negozju self-employed u l-SMEs jafu kif imxejna u jafu d-direzzjoni ekonomika li tagħna. Għad daqs illum ma kien hawn attività ekonomika b'saħħitha daqs kemm għandna llum. Da ma ngħidux jiena jgħidu il-credit institutions kollha tgħidu l-IMF. L-lum l-IMF tgħid li għandna ekonomija 4 darbit iktar mill-medja Ewropea u tiqpa l-ekonomija jekk tiqpa l-istess tmexxija l-ikbar ekonomija sas-sena 2030. Però aktar importanti mill-IMF jgħidu in-negozji tagħna. Jien ta' kull ġimgħa immur inżur in-negozji tagħna bħalma żgur li jagħmel kollega tiegħi u żgur li l-istess daw negozji jgħidu l-istess kliem lill-kollega tiegħi li jgħidulu l-attività ekonomika li għandna llum qatt ma kienet daqshekk b'saħħitha. U għalhekk serħan il-moħħ b'ekonomija b'saħħitha tingħata lil min għandu l-kredenzjali jmexxi l-ekonomija tal-pajjiż. Kelma waħda biss, we can do better. Grazzi ħafna Silvio, grazzi ħafna Adrian ta' dak l-ewwel dibattitu tagħna. Intant ħan naqdu f'kollegament dirett mal-kollega Francesca Tard li tinsab ħalaxa issegwi l-attività politika tal-lejla tal-Partit Laburista. Nsemmulek Francesca. Insellmilkom Glenn u Paula u nsellem li telespettaturi kollha li qegħdin isegwu dan il-programm. Illum 13 jum tal-kampanja elettorali u aħna ninsabu fil-Pjazza Santa Marija ta' Ħalaxa
fejn minn hawn ftit ieħor mistenni jagħmel id-diskors tiegħu il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Bit-tema Int Malta, il-ħolma tiegħek, il-proġetti tagħna, dalgħodu il-Prim Ministru ħabbar aktar proposti relatati mas-saħħa u d-diskors tal-lejla mistenni jkompli jenfasizza dwar dan il-qasam. Aħna naturalment ser inkomplu insegwu nżommukom aġġornati fil-ħin li ġej fil-bulettin tal-aħbarijiet ta' 8 u anke tal-11 u anke fuq is-sit elettroniku tagħna tvmnews.mt. Dakin kollox minn ħadd issa lura lilkom fl-istudio. Grazzi immens hemmhekk il-Francesca Artart li rrapportat dak li qiegħed jiġri f'Ħalaxa u issa ħammorru il-Belt Valletta fejn hemm Fiorella Paċ illi qed tirrapporta dwar l-attività politika tal-Partit Nazzjonalista. Fiorella, sellimlek. Glenn u Kola ninsabu fil-Belt fejn minn hawn u ftit tal-ħin ieħor mistenni jasal propju hawnhekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg sabiex jindirizza attività politika oħra din id-darba bit-titlu niltaqgħu mal-kandidati ta' l-ewwel distrett. Għalhekk l-attività politika tal-lejla mistennija tkun li fiha il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg jindirizza din l-attività imma wkoll ikun hemm dialogu mal-kandidati ta' l-ewwel distrett. Aħna ovvjament se nkunu qegħdin nżommukom aġġornati dwar id-diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg kemm permezz tal-portal tagħna tvmnews.mt u anke b'aġġornament fl-aħbarijiet ta' 8 iktar tard. Għalhekk minn naħa tiegħi nsemmilkom. Grazzi ħafna lilek Fiorella, intant biddilna il-kellima għaliex biddilna il-suġġett illum tieni parti tal-programm ser niffukaw fuq il-pensjonijiet u magħna għandna żewġ kandidati fuq l-istess distretti, fuq id-9 u l-10 distretti, imma għandna tal-Partit Laburista għandna l-Michael Falzon, għandna tal-Partit Nazzjonalista għandna l-Graham Bencini. Grazzi tal-inaqqa. Grazzi imbras, Graham, intu Michael. Grazzi. Mela. Prosit, Aħna kollox. U tnejs li miżi. ċuri kollox l-istess tagħna kważi. L-istess każinu għaw festawx nafien. Michael iktar kemm hemm festi ta' sliem anti. Imma għandna xi ħaġa komuni. Michael hija president tal-Kumitat ta' Stella Maris u jien kont imur l-iskola Stella Maris. Law siqlem naraw kemm taqblu bejnietkom issa wkoll tul dan id-dibatt taqabilkom ta' kemm tilku xulxin biex xema u hekk nieħdu pjaċir u jalla intom ukoll. Mela, ħanibdew bi klipp tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg illi illum indirizza konferenza l-aħbarijiet dwar il-pensjonijiet nisimgħu. Proposti maqsuma fuq żewġ binari. L-ewwel qabel kollox aħna rridu naraw illi ser nagħtu aktar flus u assistenza finanzjarja lill-anzjani. Fosthom għajnuna finanzjarja lil dawk l-anzjani li joqogħdu fid-djar tal-anzjani. Żidiet konsiderevoli fil-pensjonijiet u għotjiet ukoll annwali. Dawn il-miżuri huma essenzjali x'ovvjament illum waħda mill-ikbar sfidi li għandna f'pajjiżna hija proprju l-għoda tal-ħajja. Ok, Graham, ħanibda bik spjegana eżatt x'inhi l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista tal-Pensjonanti għal 5 snin ġejjin. Iva, bħalma smajna dal-għodu kienna konferenza tal-aħbarijiet fejn aħna nedejna il-proposti ewlenin għall-anzjani għal-pensjonanti u ħanduru ftit sa malajr ħalli n-nies imbagħad min ma segwinix jista' jkun jafu x'inhu huma dawn il-proposti. L-ewwel proposta tagħna kienet li indirizzajna dawk ir-residenti li jgħixu fid-djar tal-anzjani. Illum għandna sitwazzjoni li min hu resident fid-djar tal-anzjani tal-gvern mhux dawk privata, il-gvern joħodlu parti sostanzjali jew joħdilha parti sostanzjali tal-dħul magħha. Issa jekk inti qiegħed jew din hemm xi ħadd persuna residenti ġewwa St. Vincent de Paul joħdilha 80% tal-pensjoni u 60% ta' dħul ieħor. U jekk inti residenti f'djar oħra joħdula 60%, 60% ta' dħul kollu tagħha. Issa din hija l-kwalunkwe persuna. Jekk inti koppja miż-żewġa joħodlok 70% u 50%, ġifieri inqos bit-10%. Fl-opinjoni tagħna din hija wisq. Hija wisq għaliex intqajna ma' ħafna minn dawn ir-residenti, intqajna minn ħafna dawn anzjani u tisibgħu diffiċli ħafna li kampaw moluri tal-ħajja minħabba l-fatt li jifdilhom ftit wisq ġewwa f'idejhom. Allura aħna bħala Partit Nazzjonalista ħan indirizzawhom, jekk ovvjament aħna nkunu fil-gvern, u aħna ħan naqsu il-rata massimu ta' 80% kif inhi preżenti llum għal 50%.
fil-mija. Kemm tiswa li proposta? Kemm tiswa? Dal-għodu għandna costings kollha, semmejthom il-costings, għandi il-costings hawnhekk miegħi, kull proposta li aħna għandna huma kollha ikkostjati. Tistax tajt wara Michael li m'għandux. Issa proposta Dew jikkostjaw għal ma jibdewx jikkostjaw fit-tielet ġimgħa tal-kampanja. Mela. Għax tista' ma il-ħabib tiegħi Michael qal bdew jikkostjaw. Aħna dejjem ikkostjajnihom u kostjajnihom flimkien ma' esperti u professjonisti fis-settur. Issa inti saqsejtni kemm tiswa din il-miżura. Din il-miżura ħajkun hemm benefiċjarji bejn wieħed u ieħor 5,000 fruħ u din il-miżura ħad tiswa bejn wieħed u ieħor 13 miljun għal 18 miljun. Per kull sena. Issa, proposta oħra li aħna semmejna ukoll dal-għodu u għandna il-costings għal kull proposta flimkien mal-ispiża totali jiena semmej dal-għodu għax kienet minn mistoqsijiet minn ġurnalisti. Proposta oħra għal dawk l-anzjani li huma residenti fid-djar privati. Għax hemm dawk huma residenti li huma fid-djar li mhumiex tal-gvern huma privati. U dawn in-nies illum jingħataw għotja ta' 4,500 euro fis-sena. Dik kif qiegħda illum. Gvern ġdid immexxi mill-Partit Nazzjonalista ħajolli l-għotja minn 4,500 euro għal 7,000 euro fis-sena. Miżura oħra li aħna ħabbarna llum li hija għotja annwali għal dawk l-anzjani li jibqgħu jgħixu ġo djarhom, ġifieri dawk l-anzjani li la jmorru ġodar tal-anzjan tal-gvern u laqqas dik residenzjali privata. U din sammija f'3 brackets. Hemm dik tal-età ta' 80 sena li ħajibdew jirċevu għotja ta' 1,050 euro minn flok 525 euro, ġifieri ħan nirdoppjawlhom l-għotja. Għal dawk tal-età ta' bejn 75 sena u 79 sena ħajjena ta' għotja ta' 850 euro minn flok 425 euro, ġifieri ħan nirdoppjawlhom ukoll. U krajna kategorija ġdida li sal-lum di ma teżistix għal dawn li għandhom età ta' bejn 70 u 74 sena u ħajibdew jirċevu 500 euro fis-sena. Fi daw kienu l-ewwel proposti tagħna. Mela, Michael, ħandur fuqek, inti lek Ministru ta' dan is-settur għal numru ta' snin, meta tisma' daw il-proposti x'ikun ovvjament reazzjoni tiegħek. Naħseb nisaw il-proposti, naħseb il-poplu għandu għażla ċara, tajjeb, bejn dik li hija politika tal-irkant li qed jidher li qed ħajbda jipprattika jew diġà beda jipprattika fil-programm elettorali tiegħu il-Partit Nazzjonista, jew politika ta' kredibilità. U naħseb jekk hawn settur wieħed f'dan il-pajjiż illi jaf fejn għall-kredibilità huma l-pensjonanti. Jiġifieri it-track record tagħna f'dal aħħar kemm 13-il sena fejtu l-pensjonanti second to none. Jiġifieri il-kollega tiegħi ma tantx tkellem fuq pensjonijiet, qisu tkellem aktar fuq aging. L-ewwel nett inkwantu sa ma sax pretendi waħda gejja. Mela, ħana ċenna għal ħaġa waħda biss illi jiġu rranġati ir-rati ta' dawk li huma f'hom. Mela, il-kollega jaf żgur li fil-budget li għadda diġà bdejna nindirizzaw għadi. Jiġifieri di mhix xi ħaġa ġdida illi qed nisimgħu għallum, dik kienet xi ħaġa illi diġà bdiet tiġi indirizzata. Il-verità hija waħda naħseb illi meta wieħed jara lejn is-sezzjoni tal-pensjonanti, ix-xogħol kollu li għamilna, il-kredibilità tagħna f'dak is-settur, naħseb diffiċli li wieħed jimetti fi saġwi. Ħansemmi ftit affarijiet. Introduġejna l-bonus għal dawk li m'għandhomx 10 snin bolli. Żdiednieh 3 darbiet u ħajibda jiżdied ukoll proposta li ħabbar il-Prim Ministru dik li hija l-kola. Tajna 11 il-żieda konsekuttiva lil dawk il-persuni kollha li fl-2015 kienu fuq il-pensjoni minima nazzjonali. Tajna 9 żiediet oħra lil pensjonanti kollha illi huma kemm huma 104,000 jew 107,000 illi għandna. Introduċejna benefiċċji ġodda. Wessajna anke dik li hija il-pensjoni ta' Romol u kalla jrid waħda mill-miżuri li qed nipproponu anke fil-manifest li sen oħra ir-Romol jibdew jirċievu l-pensjoni tal-konjugi li konġini esk kollha kemm hi. Introduċejna s-sistema fejn noddu l-bolli kollha. Illi inti ħallasthom meta ħallasthom. Daħħalna l-fejn mar oħra bil-pensjoni fisimhom. Tant affarijiet minn barra dak li qed nipproponu.
Ġifieri hawnhekk naħseb il-kap tal-oppożizzjoni fhem minnhom nsellimhom minnaw qal aħna mhux qed nagħtu freebies. Jien naħseb mhux free B biss qed jippruvaw jagħtu free alphabet. Għax tant hemm miżuri illi u nifhem ftit, ħanajlek għaliex nifhem ftit. Għax naħseb il-Partit Nazzjonalista Deep Down għandu kriżi ta' kuxjenza mal-pensjonanti. Għax meta wieħed jiftakar illi fi kważi kwart ta' seklu, 22 sena sħaħ, il-pensjonanti ma żiduhomx ċenteżmu wieħed fil-pensjoni tajjeb, mhux fil-kola, fil-pensjoni. Naħseb issa speċi il-tingis tal-kuxjenza huwa kbir u allura qed nisparaw il-daħseb li l-ixxu terġa' iddur fuq il-kelma kredibilità. Il-min semnu l-pensjonanti, il-min żiedhom 11 darba wara xulxin fi 11 sena, jew min fid-doppju fit-22 sena ma tomx ċenteżmu żieda. Michael, għalfej il-Partit Laburista jibqa' jgħid li l-PN ifriża l-pensjonijiet meta l-PN li kisma' tajt ereżija. Għax dik hija l-verità. Mhux verità. Dik hija l-verità. Kemm id-darba dilek mhux il-verità. Jiena ejja nsaqsu l-kull min qed jarana, x'inhi l-verità? U nies ħajdeċiedu fuq x'inhi l-verità. Il-verità hija illi għal 22 sena sħaħ, 22 sena sħaħ, il-pensjonanti ma ħadux 1 cent żieda fil-pensjoni tagħhom. Taf x'ħadu l-pensjonanti taħt l-aħħar 11-13 sena, kull pensjonant hemm barra żdied jistgħu jitkellmu huma u jiddeċidu huma żgur ħajdeċidu fit-30 ta' Mejju. Żdied ta' mill-anqas 80 euro fil-ġimgħa. 80 euro fil-ġimgħa fi spen ta' kemm qed ngħidu 11 sena. Illum qed nersqu li tragward il-Partit Laburista. Il-pensjoni mhux il-kola, il-pensjoni tajjeb, wasalna biex ngħidu li kważi rdupjajnija. Tant dik hija l-verità. Glenn, kemm il-darba, l-aħħar darba konna fuq il-programm hawnhekk mal-Ministru. U jaf li mhux qed jgħid il-verità. Jaf li mhux il-verità, jekk kien hawn xi ħadd li kien ifriża l-affarijiet, dak kien dominkom intu fuq Carmelo Mifsud Bonnici bejn is-snin 1982 u 1987. U jien hawnhekk għandi l-figuri biex nurjom. Fil-fatt ma niftakrux. Allura fittixt biex nkun ċert dak li qed ngħid. U jien għandi l-figuri hawnhekk miegħi. U l-aħħar darba kont għajthomlok, inti battajtni kart oħra għadt li ankiru, ma kellux x'aqsam xejn. Ġifieri ejja ngħidu l-verità, Michael. Jien m'għandix problema li niddiskutu, imma ngħidu l-verità. M'intix qed tgħid il-verità, u issa qabel semmejt il-kredibilità. Ejja nitkellem fuq il-kredibilità. Ejja nitkellem fuq il-kredibilità. Taf li inti Prim Ministru tiegħek il-mexxej tiegħek gidbilhom il-pensjonat. Gidbilhom. Ħana l-effej gidbilhom. Robert Abela, il-Prim Ministru ta' pajjiżna, il-mexxej tiegħek Michael, mar pubblikament ġewwa n-naxxar. Il-Ministru ta' Malta kollha. Il-mexxej tiegħek għatlek. Il-Ministru ta' Malta. Għattek il-Prim Ministru. Mar ġewwa n-naxxar, all right? U bar jgħid weda lill-pensjonanti fejn qal u ħajeżentalhom idħul kollu tagħhom sa massimu ta' 37,000 euro. Ta' x'għamil jumej wara? Ħareġ avviż legali numru 53 u jgħid għandi l-avviż legali hawnhekk miegħi. U tax xeżenta biss il-pensjonijiet. Tħaqtu bihom. U mbagħad tiġi hawnhekk u tgħidli fuq il-kredibilità. Dik il-kredibilità. Il-kredibilità fejn kontinwament tippruvaw titqu bil-pensjonanti għamiltu anki fil-kampanja elettorali issa. Ħriġtu slogan żieda ta' 50 euro fil-ġimgħa fuq 5 snin. Ta' xi fisser dak? Intom bellajtu għal-pensjonanti li ħażidulhom il-pensjonijiet b'50 euro fil-ġimgħa għal 5 snin. Mhix vera, qed titqu bin-nies. Il-pensjoni li intom ħażidulhom huwa 10 euros fil-ġimgħa li fuq 5 snin tagħmilha multiplication by 5 isir 50 euro. Kunu onesti mal-pensjonanti u taf min jista' jitkellem fuq kredibilità Michael. Jien għandi hawnhekk il-figuri, għax jien nitkellem bil-figuri, jiena bħalma taf jien accountant. Jien ex-bankier ta' ġifieri xi ħaġa. Ma jien għandix il-figuri miegħi. Tajb, inti għandix il-figuri miegħek, jien għandi l-figuri miegħi. Min għandu kredibilità mal-pensjonanti huwa il-fatt li taħt gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista fl-2012 ir-riskju ta' faqar fost il-pensjonanti kienu 17%. 17% taħt gvern nazzjonalista il-pensjonanti kienu f'riskju ta' faqar. Taf kemm huma llum 30% taħt il-gvern. Mhux vera? Ħapoċenzi, għax qed jgħid li mhux vera. Jien qed nikkwotalek mill-EU Sirk rapport. Issa Michael qed jgħid li mhux vera. Mela, kif ir-rapport fejn jgħid li mhux vera, jiena hawnhekk
taħbiberija qed nisfidak biex tajli mhux vera, dawn huma figuri uffiċjali li llum il-pensjonanti ma' fiska ta' faqar huma 29.7% biex nkun preċiż. Issa, inti qed tajt li mhux vera li hu average huwa 16.6%. Mela, irribatti Michael. L-ewwel nett li għaddej kritika ħafna lil Perit Mintoff ta' min ifakkar ukoll li l-pensjonanti għandhom pensjoni ta' 2/3 grazzi għal Perit Mintoff. Fl-1979 il-predeċessuri tal-kollega tiegħi kien jgħidu hekk tagħtuhom pensjoni daw ħejxorbuhom inbit. Ma dak past, ejja nixu. L-ewwel nett ħanerġa' ngħid, laqqas kienu jtuhom il-kola kollha. Tajjeb, jiġifieri u n-nies hemm barra ħajdeċidu huma. Sejna Graham għala xandu l-figuri, għallu ċuħ minx tajjeb, imma l-figuri tajjeb. Insar tajta mit 35 sena ġo bank figuri tajjeb. U dik hija il-verità hija illi l-lum tajjeb, il-lum għanna 70,000 iktar persuna illi kapaċi jisaħnu id-djar tagħhom fix-xitwa. Wieħed mill-kejlijiet ta' dak li huwa ir-risket poverty. Illum il-pensjonanti tagħna f'7 pagamenti jieħdu dak illi taħt gvern nazzjonista kienu jieħdu fit-13 il-pagament. Fit-13 il-pagament. Illum għandek situazzjoni fejn il-pensjonanti huma għal-kontrarju li għallega l-ħabib tiegħi. Li llum u qegħdin f'pożizzjoni ferm aħjar milli kienu jien semmejt biss il-numru iktar ta' persuni li għandna li kapaċi jisaħnu djarhom fix-xitwa. Dak huwa kejl wieħed, għandek kejlijiet diversi. Illum il-pensjonanti jekk ma għandhom xejn, jafu li għandhom gvern. Illi mhux se jagħmel riforma kif għamel il-Partit Nazzjonalista. Fl-2006, mhux daqshekk il-bot, il-Partit Nazzjonalista għamel riforma għal fil-pensjonijiet. Tafu biex kienet tikkonsisti riforma? Żewġ affarijiet. Ħoloq pensjonanti tal-ewwel klassi u tat-tieni klassi. Sempliċement jiddependi meta twilit. Qasmuhom fit-tnejn. Daw ħallew il-pensjoni tagħhom titla sa' X biex nagħti eżempju. U daw le minn twilet qabel. U mbagħad tieni l-ikbar riforma jew l-iktar parti tal-riforma illi jagħmel dakinhar il-Partit Nazzjonalista kien illi jolla l-età tal-irtirar. Illum qed nitkellmu f'mument fejn il-pensjonanti minn barra l-benefiċċji kollha hemm affarijiet oħra illi se jaraw. 50 euro żieda fil-ġimgħa iva. 50 euro żieda fil-ġimgħa. Tull leġislatur inċi darba. Tikkommetti, inti tikkommetti. Il-pensjonanti. Inti xi darba rajt, issa mhux figuri daw naħseb fil-politika basic. Xi darba rajt xi manifest elettorali li jkopri sena waħda biss, għax manifest elettorali. ċari man-nies. Aħna qegħdin kull sena. Kull sena zitta inti, bir-rispett kollu. Mela mhux kull sena titħab bin-nies mela. 50 euro fil-ġimgħa. 50 euro fil-ġimgħa. Eżgur li jien taf bin-nies. 10 euro fil-ġimgħa. Taf nista' ngħid. Tinterrompi l-anzjani mhux ħajjifhmu dat-teknikalità. L-anzjani jistgħu ma jifhmu nix nargumenta huma fil-qalb tagħhom u fil-but tagħhom jafu minnhom. Iż-żieda għax qed naċċennaw fuq il-50. Iva hija 50 euro tal-anqas fil-ġimgħa. U ngħid għaliex tal-anqas. Fil-manifest tal-2017, aħna minna pledġ. Il-nsidu l-pensjoni, mux il-kola dejjem ħadu kolla, taħt il-Gvern Nazzjonalista kienu jtuhom 2/3 mill-kola. 2/3 mill-kola, biss il-pensjoni xejn. Tajjeb? U meta inħarsu bil-lura, u mux daqsek lura, l-aħħar leġislatura konna wedna ħażidhom 8 euros. Taf kemm żidnihom? Ejja, għandek figuri issa. Mux inti titkellem mux interrompik. Nafu, forsi jgħat għandek il-figura 14 euro, 17 ċentesmu. U kienet? U di hija il-pensjoni. Le, tara kemm ma tafx. Iwa kollega. Issa mhux ovvja li mhux inkluż il-kola. Mhux inkluż il-kola, mhux ovvja. 10 euro inkluż il-kola kienet din is-sena. Iwa. 14 euro, 17 ċentesmu versus 8. Sa 2022. U l-garanzija tagħna hija ċara. Qed nitkellmu fuq 50 euro fil-ġimgħa. Garantiti 50 euro fil-ġimgħa imma fuq 5 snin. Tul leġislatura. 10 euro fil-ġimgħa fuq 5 snin. Meta kalkulajtu. Leġislatura. Hekk ġifieri inti ftehim. Naħseb ċara. Mela jien nista' ma tantx. Għalli fuq iż-żidiet ir-ribatti rispondi li ħanajt. Jiena ħażid mela għax il-kollega tiegħi qal li aħna żidna kemm għandek bżonn taħdem fis-sena.
il-Gvern Laburista żied l-ammont ta' kontribuzzjonijiet li wieħed għandu jħallas minn 40 sena għal 41 sena. Ma tafx inti. Mbagħad ma nafx ngħid. Dak hemm mekkaniżmu stabbilit. Mbagħad minn 41 sena żieda għal 42 sena għax inkont Ministru tal-Finanzi allura dan nafu sew għax kont id-dibattit. Dak huwa mekkaniżmu stabbilit bil-liġi. Kien joħdilhom il-kola. Intu waqqafni qabel. Viżavi ma jħux il-kola, il-Partit Nazzjonalista ħareġ bil-proposta li jeżenta il-kola mit-taxxa. Dawn iridu jibqgħu jintaxxaw ilhom. Ġifieri jekk hawn partit li jrid li il-pensjonanti il-ħaddiema kollha joħduha il-kola kollha kemm hi, din hija ċertament il-Partit Nazzjonalista. Għaliex aħna għandna proposta ċara u semmejnija li l-kola tkun totalment eżenti. Issa, nistgħu nitkellmu fuq proposti. Issa, mela, sekonda waħda. Qed jissemma għax issett ngħidu l-ammont ta' kontribuzzjonijiet li wieħed għandu jħallas għaliex ovvjament l-ebda partit ma semma l-ammont ta' kontribuzzjonijiet ovvjament dan il-manifest eżatt qed jgħid meta tgħidlek li hemm mekkaniżmu stabbilit fil-liġi. Qed nifhem li żewġ partit qed jaqblu dan il-mekkaniżmu stabbilit fil-liġi. Isir kull 5 snin u m'inhiex preżentajtu fuq il-mejda tal-Kamra. Taqbel li hemm il-mekkaniżmu fil-liġi. Issa li kont nsaqsikom jiena hija it-tnejn li intom qegħdin twedu żieda fil-pensjoni. Il-Partit Laburista qed jgħid il-50 € tul il-leġislatura fil-ġimgħa, il-Partit Nazzjonalista qed jgħid 650 € fis-sena. Ġifier 650 € multiplikata bil-5 snin qed nifhem mhux hekk il-proposta. U meta wieħed jara l-ammont tal-ġimgħa 1250 fil-ġimgħa tiġi sewwa issa 10 € u 12.50. Kif taslu għal-jom dal-figuri? Jew għanna xi isna qed nirkantaw wieħed iżid. Kif il-Partit Nazzjonalista wasal għal 12.50 hija żieda l-għandhom bżonn u kif il-Partit Laburista wasal għal 10 €. Jew m'hemmx xi formula xjentifika di wara kemm naturalment għana l-affarijiet kif huma. Għaliex huwa tajjeb nqogħdu nitkellmu fuq li għamilna fil-passat, eċetera, eċetera. Issa il-kollega tiegħi bida jikkritika l-affarijiet li ġraw fir-riforma ta' 2006. Dawn ilhom fil-gvern 13-il sena. Kellhom iż-żmien kollha din jindirizzawha. Mhux tajlek, intom kellkom l-opportunità tindirizzawha fil-budget ieħor din is-sena. Imma l-Prim Ministru ma għażilx li jmur għal budget ieħor għażel li għajja elezzjoni bikrija. Issa kif wasalna liha di? Aħna wasalna liha għaliex għalkemm kwalunkwe żieda hija tajba, mhux se hija tajba, mhix biżejjed. In-nies hemm barra għalkemm jippruvaw jippinġu stampa sabi ħafna li kulħadd isu qed jgħix f'ġenna tal-art, 30% tal-pensjonanti tagħna huma friskju ta' faqar. Di mhux qed nivvinta jien, dawn huma figura tal-Ewropa. Xi mhux qed nivvinta jien. 1250 kif 1250 kif għamilniha? Għax it-10 € mhux biżejjed. Ara żidtu 250 magħhom. Fimni, aħna żidniha ftit, imma ma kienx l-unika ħaġa li għamilna. Aħna żidna wkoll it-tax bands, żidna wkoll lotjiet l-oħra, ġifieri jekk jippermetti nistgħu ndruhom kollha. Għax jiena semmejt li kliet mbagħad waqqafni. Basta jkolli ħanal u ħanal. Jien dak li jgħodu naqsmuh bin-nofs. Mela ħalli jitkellmu. Il-kwestjoni hija il-Partit Nazzjonalista għalkemm mhux fil-gvern għax huma kienu fil-gvern staw jindirizzaw l-affarijiet għax huma għandhom is-saħħa ma ndirizzawx l-affarijiet fil-gvern bil-vot tal-poplu. Mhux dejjem ovvja. Biex ma konkludi ħalli wiex li kunallu. X'qed taħseb qed nagħlejha. Il-poplu ma naħlux il-ħin fuq dawn it-argumenti sewwa. Ma naħlux il-ħin fuq dawn l-argumenti. Inkludi il-kola. Għajdilhom il-verità, Michael. Okej, mela. Michael, għala inti għallek il-gvern il-nis ħajiznu. Il-nis ħajiznu. Nerġaw l-ura kommenti konklusiva xilħin u dak li. Mela, l-ewwel net il-kollega fuq tal-kola ma jafx x'inhu jgħid. Bir-rispett, ħana jlek għaliex. Mela, il-pensjoni tal-bolli tad-DSS kull sena is-ceiling tat-taxxa jitlab kemm tola dik il-pensjoni. Iġifieri f'ebda mument il-kola ma hija taxxata. F'ebda mument, issa dien qed ngħidlek il-fatti. F'ebda mument il-kola tal-pensjonanti ma hija ntaxxata. Kulħadd aħna ngħidu mhux pensjonisti. Issa kulħadd tal-pensjonijiet. Għax kieku nagħmlu kif qed tgħidu dawk li hemm progressive rates. Kieku mela, il-kola ħankunċa il-pensjoni kull sena, is-ceiling dejjem jola biex il-kola tiġi inkluża fit-tax free. Tajjeb, iġvidik għal tal-pensjonijiet.
Mhux għal kulħadd, effettivament. Hemm il-ħaddiema. Fuq il-pensjonanti. Fuq il-pensjonanti qed nitkellmu. Konkludi, please, Michael. Mela, jiena il-konklużjoni, naħseb il-closing comments effettivament qed nagħmlu kellna ħafna iktar xi ngħidu, naħseb it-tnejn li għandna. Illi żgur li hija nerġa' ngħid hija deċiżjoni bej politika ta' kredibilità u politika ta' arkant. Jiġifieri il-kollega tiegħi ftit ilu qal għax żidni ftit iktar, jiġifieri hekk qed issir il-politika. Ma nikkostjaw xejn, ma nagħtu detail xejn. Il-Labor xofra 10 euro fil-ġimgħa, aħna 12.50. Jekk hawn eżempju ta' politika illi ma treġix u hawnhekk u nappella lill-Partit Nazzjonista kollu. Hawnhekk qed nitkellmu fuq in-nies, hawnhekk qed nitkellmu fuq l-iktar jew waħda mill-faxex vulnerabbli. U obbligu għall-Partit Nazzjonista li ma jkomplix jipprova jitħaq bihom. Mela jkaw partit jitħaq bin-nies huma Partit Laburista kif spjegat qabel, da qed jgħid, il-kollega qed jgħid li aħna politika tal-irkant, il-Partit Laburista huwa il-partit li kopja proposti tagħna bħalma rajna fil-ġemat li għaddew. Jekk hawn partit li verament jibża għall-anzjani għandi l-fagura hawnhekk miegħi kif jiena kwotajt. Orajt huwa l-Partit Nazzjonista. Aħna għandna proposti sodi, il-proposti tal-Partit Laburista waslu għal 30% tal-pensjonanti li jkunu f'riskju ta' faqar, aħna din ħanindirizzawa b'mod kredibbli u ħanindirizzawa b'mod sostenibbli. Grazzi ħafna, Grem, Michael, grazzi ħafna. Hola, kalla jrid, l-programm għadda kull. Appuntament għal-għada, grazzi li tim ta' produzzjoni u tim tekniku li ta' kull-jum titellaw dan il-programm, komplement ta' s-sera ta' tajba. Għal-għada, tislijiet. Bitħejja għall-elezzjoni ġenerali ta' nhar is-Sibt 30 ta' Mejju 2026, l-Awtorità tax-Xandir ser tibda sensiela ta' xandiriet politiċi dwar it-temi ewlenin li qegħdin jikkaratterizzaw din il-kampanja elettorali. Għall-ewwel dibattitu minn din is-sensiela ta' xandiriet se jipparteċipaw id-Deputat Prim Ministru u Deputat Mexxej għall-Affarijiet tal-Parlament Dr. Ian Burge u l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Dr. Alex Perici Kalascione. Segwu din ix-xandira il-lejla fuq Television Malta u Radio Malta fid-9:15 ta' filgħaxija. Fil-waqt li l-konservaturi jistgħu josservaw biss dak li jidher fil-wiċċ ta' pittura, permezz ta' teknoloġija avvanzata fil-laboratorju